Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Renault Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Valletta Glass, KFC, Majoka Spas. Epic events are happening in the world. Old hits get remastered. Still, you stick with the classics. Your Zinger. This is KFC Epic Craving. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold, the new fragrance by Rabanne. Father Martin Mikallef l għenet nishtiq najdlek, grazzi ħafna xina naf li illum qed nirrekordjaw nar ta' ħamis tajjeb, u nar ta' ħamis hija ġurnata Lof tiegħek. Għaxina meta saqsejtek kemm il-si għandha l-ġurnata tiegħek, inti għatli il-ħamis ġeneralment. Provo ma ndaħħal xejn. Però ġiet waħda. U għacċettajt li tiġi għal-podcast. Tajjeb, grazzi, ġvinajlek vera, grazzi, għax naf kemm importanti din il-ġurnata tiegħek għalik, għax ovvjament kif ħanitkellmu vera meta jinsaqsejtek kemm il-si għandha l-ġurnata tiegħek, vera kontet insaqsik dik id-domanda għax ħafna affarijiet laħaq magħhom. Mela, inti lek direttur ta' Dar tal-Providenza mill-2008, 16 sena. Persuna, għalfejn tiġi tgħix id-Dar tal-Providenza? Ikun hemm ċirkostanzi differenti. Waħda minnhom hija li jista' jkun pereżempju mitu l-ġenituri u persuna ma ċanda min jissapportja 24 sija. U allura jekk f'daw iċ-ċirkostanzi jista' jkun li l-aħwa jiddeċiedu li jfittxu servizz residenzjali. Illum hemm diversi servizzi oħra, pereżempju li jkollok support fid-dar tiegħek stess. U li huwa l-iktar ħaġa ideali biex inti tibqa' tgħix fil-familja, imma jista' jkun hemm ċirkustanzi li dan ma jkunx possibbli wkoll. Jew inkella mart fil-familja li minħabba fih il-ġenituri ma jkunux jistgħu jagħtuk is-support meħtieġ għax jibdew jixieħu jikbru u allura jibdew jaħsbu biex it-tifel jew it-tifla tagħhom ifittex servizzi residenzjali idealment f'post li joġob lit-tifel jew it-tifla tagħhom biex tkun l-għażla tal-persuna. Imma ovvjament il-servizzi residenzjali huma limitati f'pajjiżna u allura id-Dar tal-Providenza hija waħda mill-options li wieħed jista' ifittex biex jingħata dan is-servizz residenzjali. Xi kemm għandkom residenti bħalissa? Id-Dar tal-Providenza tospita 115 persuna fid-djar kollha li għandna. U x'inhi l-età, l-average age kollok tajt ta' min qiegħed hemmhekk? Ekku, fil-bidu meta bdiet id-dar 60 sen ilu l-ewwel residenti kienu tfal. Tfal? Ekku, li kienu jinġiebu minn St. Vincent de Paul, ħafna minnhom. Sfortunatament ma kienx hawn servizzi għal residenzjali għal persuni b'diżabilità li jkunu tfal. Ovvjament dak iż-żmien kien hawn ħafna preġudizzi. Żomm jiġifieri tfal kienu jgħixu hemmhekk. It-tfal kienu jgħixu f'St. Vincent de Paul. U ġew 60 sen ilu li ma kienx post adattat għalihom żgur. U dummi kien l-ewwel residenti ġabhom minn St. Vincent de Paul. Għax ovvjament 60 sena ilhom
Ekku. Naħseb ikollok tifel b'diżabilità. Illum id-dar ta' provvidenza toffri residenza lil persuni adulti biss minn 18 sena l fuq. L-average age huwa isu 40 jew 50. Isu meta il-parents tagħhom Jekk ikunu kibru ma jistgħux. Ekku. Naħseb ta' serħan il-moħħ li tkun taf. Għax naħseb dik hija l-iktar meta saqsi ġenitur ta' tfal li għandhom diżabilità, x'inhi l-iktar ħaġa li tbeżżak, naħseb l-iktar risposta sissa komuni hija meta nitlaq jien minn ħajjuħu ħsieb tifel. Però s-sabiħu aħna hekk nemmnu wkoll anke rifless fil-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda drittijiet tal-persuni b'diżabilità, li l-persuna b'diżabilità għandha dritt tgħix fejn u ma' min trid toqgħod. U allura li jkun hemm options differenti fil-pajjiż ta' fejn persuna tista' tmur tgħix jew addirittura tibqa' tgħix fil-dar tagħha stess illum nitkellmu ħafna dwar il-bżonn ta' assistenti personali. Li l-persuna jkollha living wage biex tista' tibqa' tgħix fid-dar tagħha ma tkunx tiddependi minn ħadd. Dawn huma servizzi li huma importanti li jkunu miftuħa u dak li jkun jażel mbagħad ovvjament l-option li jritu. Allura x'tagħmel inti eżattament bħala direttur? Hekk għandek tajtil ħelu, x'tagħmel int? Suppost. Tara ġedda. Mela, bħala direttur tad-Dar tal-Provvidenza nikkoordina l-operat kollu tad-Dar tal-Provvidenza, ġifieri l-amministrazzjoni u nara li l-bżonnijiet tal-residenti qed jiġu catered for u ovvjament barra minn hekk u mbagħad barra l-amministrazzjoni hemm l-aspett tal-ġbir tal-fondi. Allura isni mejda tal-qubbajt kultant immur minn attività l-oħra fejn jorganizzawlna xi attivitajiet daqqa xi anniversarju ta' tieġ u flok rigali kun iridu jagħtu donazzjonijiet jew xi parti ieħor ta' xi 60 sena pereżempju jew xi 80 sena jew anke disejn ġieli. Allura tkun tmur għal dawn l-okkażjonijiet. Isek il-glu. Ekk li twaħħal kollox imur għandek hekk inti isek Spider-Man. Ekku tara li l-affarijiet mixin tajjeb u li s-servizz huwa servizz ta' kwalità. Fl-aħħar mill-aħħar qegħdin hemmhekk u biex il-residenti li jgħixu fid-djar tagħna ikollhom ħajja dinjituża, ħajja li tirrispetta d-drittijiet u d-dinjità tagħhom. Xi kemm ikollkom bżonn flus fis-sena? Għal St. Vincent għal Dar tal-Provvidenza. Nispera ma ntikx qata. Għandna bżonn madwar 7 miljun euro fis-sena. Jiena għamilt il-kalkoli tiegħi, jiena metat li 7 miljuni għamiltom division by kemm il-ġurnata għandna fis-sena. Li jiġu 19,200 a day. Ekku. Kull jum. Fiex għandkom bżonn, fiex jintef? Ovvjament l-ispejjeż jiżdiedu kull sena. Kull persuna li tgħix hemmhekk għandha l-bżonnijiet partikolari tagħha u l nippruvaw nwieġbu għal dawk il-bżonnijiet. Terapiji. Bħal kull persuna oħra fil-familja ta' fint, anke familja ta' 5 min nies għandha ħafna affarijiet u privatijiet ta' tfal u ġiri l-emmula u attivitajiet u ħruġ. Il-persuni jgħixu fid-djar tagħna għandhom dritt ukoll li jkollhom dak li jixtiequ li jirrealizzaw l-aspettattivi u x-xewqat tagħhom u allura rridu nwieġbu għal dak il-bżonnijiet. Allura għandna s-servizzi kollha li possibbli, ovvjament nistax tagħmel mirakli, imma jekk dak li jkun għandu tieġ tal-familja, naraw li nwasluh għal dak it-tieġ jew okkażjonijiet oħra. Mbagħad id-dar toffri diversi servizzi ta' attivitajiet matul il-ġurnata għal dawk li ma jmorrux pereżempju ċ-ċentri ta' matul il-jum. Attivitajiet ta' crafts, ċentru agrikolu, il-kwamar multisensorjali, il-pisċina terapeutika, id-drama li hija xi ħaġa li r-residenti jieħdu ħafna jipparteċipaw fiha.
Barra minn hekk, ovvjament għandek it-trasport, għallu t-xufiera, li tixtri l-vannijiet u meta il-van nimur t-tissewieħ, maintenance tal-post, dejjem għaddejjem b'rinnovar tal-post, tifhem l-ikel, l-kċina, il-laundry, tifhem. Never ending. Ekku. Never ending. U dawn il-flus kollha donations. Il-parti l-kbira kollha donazzjonijiet. Kif 7 miljuni? Fil-fatt jizaqsejtek, għatlek, kemm tagħmlu mill-maratona? Mill-maratoni? Ekku, il-maratoni forsi joffrunna 2 miljuni fis-sena, ġifieri mhux. Imbagħad tgħidu tagħmlu qisu 5 miljuni oħra matul, però. Imma il-poplu Malti Wawċi dar ħobba u kull jum jiġu nies jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Id-dar miftuħa dejjem ikun hemm xi ħadd li jilqa' donazzjonijiet. Però kif diġà semmejt iktar qabel ikun hemm anke dawn l-okkażjonijiet ta' riċevimenti, anniversarji fejn dak li jkun jażel li flok rigali jitlob in-nies biex jagħtu donazzjonijiet lid-Dar ta' Providenza. Ikun hemm ukoll kif nafu pereżempju xi ħadd imut jitolbu li flok fjuri jagħtu donazzjonijiet. Jew wirt? Jew wirt. Il-wirt u xi ħaġa importanti ħafna għaliex ħafna drabi tgħinna biex to break even kif ngħidu bl-Ingliż. U kellna sitwazzjonijiet fejn konna darna mal-ħajt u mbagħad fi żmien il-COVID imma darba li kont tajt qalbek. Ekku, mill-aspett finanzjarju qatt ma tajt qalbek dejjem emment fil-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi. Imma fil-COVID meta l-attivitajiet kollha waqfu magħluq id-dar naraw kif se nkomplu nżommu ir-residenti u l-ħaddiema safe ta' qalbek. Niftakar konċepilt il-ċaħat u għetlu għara ma nafx xan għamlu u ftit wara ċemplit li wahda għalt li għanna words ta' xaħat ejja għalli intukom iċċek. Nsib 2 miljoni u nofs. Ġifiri meta tiddubita mill-providenza tal-Allah will prove you wrong. Xaċ inkredibli. Inkredibli ħafna u di meta kelli l-intervista manġel ta' Puttinu l-istess ħaġa għaltli. Ekku. Għalt li mel, għalt li tibda taqta' qalbek u l-istess ħaġa, għalt li ċempel il-telefon, għalt li 5 minuti wara edin joffru li għalt li l-istess kien hemm wirt. Għalt li Ekku. Tagħmel servizz ġdid u b'xi mod il-bambin jipprovdi il-flus neċessarji. Jiena meta nisma' dawn l-istejjer, fil-fatt kellimna fuq li aħna lum il-ġurnata ngħidu li ngħixu f'soċjetà li hija individwalistika ħafna li aħna moħħna jien u x'qed nagħmel jien u ma jimpurtanix minn ħadd ieħor. Però jiena nirrifjuta li nemmina dik meta nisma'. Għaw ħafna tajjeb u ħafna ġenerożità. Però aħna din ħajja maġla ħafna, inkluż jien u naħseb intu wkoll. U rridu noqogħdu attenti li f'dilaġġa tal-ħajja ma nħallux in-nies mal-ġemp. Kultant il-familjari tagħna stess. Isna nedew u ninsew. Ekku, u allura meta insiru konxi b'ċertu bżonnijiet u ċertu sitwazzjonijiet fejn jien nista' forsi b'telefonata dak li jkun nagħmlu naqra kuraġġ jew nara kif inhu. Affarijiet żgħar ħafna drabi ma li jagħmlu differenza fil-ħajja tal-persuna. Fader, inti minn dejjem xtaqt isir saċerdot jew kont naqra imqarqaġ meta kont tifel hekk ġieli skartajt l-iskola. Le, skartajt qatt ma meta kont pereżempju s-sekondarja dejjem kont nitlob lil Val ma jiġix. Biex jieħdok l-iskola. F'5 snin darba biss ma ġiex kien għamel Maltem kbir. Ma tantx semma kien ġifieri. Ma morniex l-iskola.
Isu, ix-xewqa l-insir qassis kienet anke mit-tfulija tiegħi, jien kelli tsiju qassis li kont nammira ħafna. Sfortunatament ħallina meta kien kelli 14 sena, ta' 54 sena, banġina. Però ovvjament konna nilabu namlu l-qoddisa ta' parsi jek id-dar. Xieħlew, ġifiri kontu tilabu tamlu l-qoddisa? Ejja, u koll. Però mbatt fis-sekondarja tibda tikber u anke tfajli tibdew joġbuk. Allora dik option oħra, fim? Mux hekk. Option A u option B. Niftakar nimpinġi d-dar kieku kif jek niżżewweġ kif ħatkun. Qed tifhem. Kont taħseb hekk li trid tfal. Ovvjaw, jek tiżżewweġ, tkun tixtieq li jkollok it-tfal. Però mbagħad is-seminarju kien ikollna laqgħat tal-vokazzjonijiet ukoll, kien hemm assisin Don Franz Bonnici u l-mibki Don Franz Bianco li miet ukoll miskin ta' 40 sena. Ekku propju meta sir diaknu jien ftit wara. U daw kienu nies li tammira u tara saċerdoti oħra li qed jaħdmu man-nies u l-ġid qegħdin jagħmlu u jisu tħoss il-mura qed isejjaħlek biex tagħmel bħalhom. Allura ekku. Tfajliet u niżewweġ u Ġesu rebaħ. Ekku. U tangoda ġifieri għax l-affarijiet li ovvjament tagħmel inti ftit hawn nies li jagħmlu l-ġid li tagħmel int. Pero inti sirt deċidejt li sir saċerdot, pero minn fejn ġiet din l-imħabba għal persuni b'diżabilità? Għax bil-forsi li ikollok imħabba lejhom biex tagħmel dak li tagħmel inti. Ekku, jien ma kontx konxju ħafna meta fiż-żożija tiegħi minn din ir-realtà tal-persuni b'diżabilità. Konna naraw xi ftit persuni b'diżabilità, pereżempju, jiena fit-triq tagħna ftit il-bot kien hemm persuna li kellha Down syndrome, l-iskola kellna wieħed def li kien jaħdem hemmhekk ta' ġardinar. U forsi okkaġini tara xi ħadd, imma il-persuni b'diżabilità ma kinux magħna l-iskola, ma kinux jiġu l-mużew magħna. Allura kienu esklużi. Ekku. Kien hemm l-iskejl speċjali dak iż-żmien u kulħadd imur hemm. U allura kont sajjem minn din ir-realtà. Mbagħad niftakar fis-sajf, fl-ewwel sajf tas-seminarju, konna morna nagħmlu esperjenza f'St. Vincent de Paul fid-Dipartiment tal-Occupational Therapy. U hemmhekk iltqajt ma' ħafna persuni b'diżabilità. U jisu beda l-interess fija fuq dan il-qasam. U bdejt naqra, kultant nattendi xi konferenza. Niftaħar kienu organizzaw fl-1991 kien hemm konferenza interessanti ħafna organizzata mill-Vatikan, konferenza internazzjonali, u kont labt ir-rettur biex immur u konna morna jien u seminarista ieħor, kienet konferenza interessanti ħafna. U mbagħad anke matul is-sajf ta' fint ikollna l-esperjenzi fil-parroċċi. Niftakar darba kont iż-żurriq u l-arċiprita tlu nixtieq inżur il-familji fejn hemm persuni b'diżabilità. U iltqajt ma' 75 familja. Ġo post wieħed biss. Eżatt. Ġifieri ġo żurriq biss. U kelli l-opportunità niltaqa' magħhom, nitkellem magħhom, nara speċi kif il-parroċċa tista' tintegrom u niftakar kont anke għamiltlu rapport speċi ta' kif il-parroċċa tista' tkun iktar qrib ta' daw il-persuni, x'jixtiequ jagħmlu fil-parroċċa, jekk jixtiequ x'involvu ruhom, kif nistgħu nissapportjaw il-ġenituri tagħhom bħala parroċċa. Kienet esperjenza interessanti ħafna. Li mbagħad għenitni anke biex meta nkun assis u kappellan infittex li niltaqa' ma' daw in-nies. Għaliex meta tiltaqa' ma' daw in-nies tista' verament twieġeb għal bżonnijiet u l-aspettattivi tagħhom. Fil-fatt inti l-bira hekk għat li vera bqajt naħseb ħafna fija fuq dil-familja li kellhom it-tewmin
Ekku, niftakar mbagħad ovvjament fil-parroċċa l-ewwel parroċċa li kont kienet il-parroċċa tal-Ibraċċ. U kont nara li niltaqa' ma' daw in-nies ukoll. Naħseb li provajt inkun qrib tagħhom u kultant pereżempju affarijiet żgħar, pereżempju kien hemm persuna nieqsam id-dawl. Fimt, ħeġġeġ biex tibda taqra fil-Knisja. Fimt, u bdiet taqra fil-Knisja u bdiet taqra sal-lum. Fimt, ġifieri kultant il-persuna tkun titna' inkoraġġiment u li taf li jekk tiġi l-Knisja ħadd tħossha welcome. U tija naqra ittija dinjità, responsabilità. Ekku, dak li jkun ma tistax timponilu ovvjament, ma tissuġġerilu dak li jkun jgħid nista' nagħmilha di. Iva. Għax jiena kif anki dik li għat li kellhom tewmin kienu autistic u għat li il-ġenituri tagħhom f'10 snin qatt ma ħarġu jieħdu pizza. Ekku, dik hija esperjenza li baqgħet markata f'moħħi. Koppja li kellhom żewġ tfal bl-awtiżmu u f'10 snin qatt ma marru jieħdu pizza waħedhom flimkien, dak li nsejħulu l-quality time. U allura daw x'kellhom bżonn? Kellhom bżonn min jissapportihom ftit biex ikun jistajtihom dak in-nifs li jsibu naqra break għalihom infushom. Llum hawn il-servizz tar-respite li toffri tant tajjeb dar il-kaptan u entitajiet oħra wkoll. Però il-parroċċa forsi jista' jkollha nies li jistgħu imorru ftit jew joħorġu lil daw it-tfal jew adulti jew adolescenti biex il-ġenituri jistgħu jkollhom naqra nifs. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li jġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress Collection. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan tamrita il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold, the new fragrance by Rabanne. U it-teżi tiegħek. Interessanti. Teżi tiegħek inti għamilta fuq is-sesswalità tal-persuni b'diżabilità. Persuni b'diżabilità. Għalfejn? Mela, ovvjament, mir-riċerka tiegħi u hekk stajt nikteb fuq il-ħidma pastorali mal-persuni b'diżabilità, pereżempju, però dan is-suġġett kien suġġett tabu ħafna, suġġett li anke ma ssibx ħafna materjal fuq. Forsi għadu tabu sal-lum ukoll. U allura rrid nidħol ftit f'dan is-suġġett. Interessanti ħafna li l-Konferenza Episkopali Ingliża kienu ħarġu dokument ftit qabel dwar iż-żwieġ u l-persuni b'diżabilità. U li għena ħafna anke f'din ir-riċerka tiegħi. Hemm ħafna misconceptions li jirrigwardjaw is-sesswalità tal-persuni b'diżabilità. Li xuħut jisom daw m'għandhom sesswalità, jisom dik il-frażi Eternal Peter Pans. Li huma ma jistgħux jidħlu f'relazzjoni, mhumiex kapaċi jidħlu f'relazzjoni, jew li mhux kapaċi jiżżewġu, jew li mhux kapaċi ikollhom tfal, jew li tfal tagħhom se jkunu persuni b'diżabilità bħalhom. Dawn huma kollha misconceptions li u meta nara xi ħadd li jiċċallenġja dawn il-misconceptions vera hekk
neħu gost għax ngħid daw qed juru lis-soċjetà li dawn huma persuni bħal ħadd ieħor u għandhom dritt tal-ħajja sesswali tagħhom ukoll. Proset, kelli kieku ma sirt sacerdot? X'taħseb kont issir? Ma nafx. Ja, għandi xi ħaġa f'moħħi. Fimni, hemm ħafna options, inħobb ħafna l-medja. Ġifieri jista' jkun li forsi kont nidħol f'dak is-settur. Forsi xi kameraman hawnhekk kont. Kamera, tifhem u artwork. Imma bir-rispett kollu lejn il-kameraman, ġifieri, imma għandna bżonnok fejn. Ma dak iż-żmien dak is-settur kont nara veri ġobni. Jew forsi stand-up comedian. Fimni, jista' jkun ukoll. Għajdilna fuq iċ-ċajt. Fimni, drama li tħobb. Kont inħobba, ma ġifieri l-opportunitajiet li kelli nagħmlu xi farsa għall-mużew, ġifieri qatt ma kelli opportunità nieħu sem f'xerex tad-daħk jew hekk, tifhem ma insomma, jekk ikolli nagħmilha naħseb nagħmilha. Inti tħobb, fil-fatt anke ktibt ktieb ċajt minn fuq Lambone. Għasbis konna f'xirifiri. Mela, ċajt minn fuq Lambone. Minn fejġi? Minn meta kon żgħir, ċajt kont inħobbu u nimmemorizzaħ. Niftakar waħda mill-ewwel ċajtiet li niftakar kont smajta fuq it-television ta' tifel li mar l-iskola u ma għamilx il-homework u t-teacher qabditu u għaltlu għalfejn ma għamilx il-homework u dak għalla jekk inqatalna d-dawl miss. Kif nagħmel il-homework. Għatlu ma x'qed tagħmel, alla mhux nara t-television. Għala kopi kbira. Ok. Nirrakkonta l-ħafna tfal li tgħix kemm tkun. Ma nimmemorizzhom u mbagħad kont nieħu gost inkunu klikka miġburin u noqogħdu ngħidu xi żewġ ċajtiet milli niftakru. Però mbagħad meta mort Cappellan Wittilajn qaluli l-ewwel ħaġa li qaluli. Il-kappellan li kellna qabel wara l-avviżi kien jgħidilna ċajta, ta? Ġifieri titkompli issa. Ma kienx problema lija, insomma. U kull nhar taħat kont ngħidilhom ċajta wara l-avviżi. U jibqgħu sal-aħħar jistennew diċ-ċajta, mbagħad ovvjament nimmaġina jmorru d-dar jgħiduha lill-familjari. Kienet tinżlilhom għasel. U mbagħad bdejt niktibhom, taħjar niktibhom bad-diary, bdejt niktibhom bil-bajro biex meta jkolli bżonn nfittex u niftakar. Forsi tagħmel naqra recycling ukoll. Ekku, xi nies jinsewha ċajt ħafna drabi wara ċertu żmien. U mbagħad xi ħadd ittajpjaħħom li u kont qed nagħmel il-kors fit-2021 meta konna għadna magħluqin bil-COVID u anki billi kont ma niflaħx fit-2020 kont għadni rikoverat id-dar, bdejt il-kors tal-qari tal-profi tal-Malti online u prof smifsu tinsellim minn hawnhekk jekk qed jismana kien jgħidilna fil-break min irid jaqra xi poeżija jew xi naqra proża qasira jista' jagħmilha u jien netlu xi ċajta nista' jgħidilkom. U bdejt ngħidilhom iċ-ċajt u kull nhar ta' tnejn bdiet tinżlilhom għasel diċ-ċajta. U daw li konna, l-studenti li konna, ħeġġewni biex nipublikom fi ktieb. U fl-aħħar dan il-ktieb wasal. Għanna second edition taħseb? Qed nikdbu. Bil-mod ma baqa. Baqa ftit. Pero inti mhux iċ-ċajt biss, mela, tħobb tagħmel il-praspar. Ija, praspar dejjem. Imma mbagħad qishom il-praspar jiġru warajk ukoll. Għax anki qabel ma bdejna għatli anki l-alarm neħejt minn mobile u rakkontajt li kif kontet. Najdu ilhom? Najdu ilhom, u. Għax kelli tieċ u ħalluqa kien, minn fejn noqgħod jien. Kien fit-tlieta ta' war l-ofsenar u minn għamil il-mikrofon għalt li tinsix titfi l-mobile, għamlu aeroplane mode, please. Til-għorajt mele. Issa l-ġurnata qabel kelli l-alarm fit-3 u nofs biex inqum x'kelli ġaġa fl-4, per eżempju. Għax kien is-sibt u s-sibt inħobb norqod ftit wara l-ofsinhar. U kif qed nagħmlu l-konsens, idoq dan l-alarm. U ma kienx fuqi, kien fej il-mikrofon tal-ambone. Allura nistema' mal-knisja kollha.
Ovvjament, kena nerġgħu nagħmluha mill-ġdid. Imma insomma, ma jinsewix. U meta mort Ruma ħadd il-ġlek ta' xi ħadd ieħor u spiċċajt bir-ritratti mal-Papa kollha bil-ġlek saw fuq Ekku. u bil-mobile ta' xi ħadd ieħor. Dak konna tellajna grupp ta' residenti minħabba l-anniversarju tal-50 sena, kena laqa mal-Papa fejn Casa Santa Marta fejn joqgħu, kienet laqa li nibqgħu niftakru kull min kien hemmhekk, laqa emozjonanti ħafna. U qabel morna għall-isfijiet Maltin nagħmlu quddiesa fil-kripta ta' San Pietru. Ovvjament lejna fis-sagristija biex inbidlu u ħallejt il-ġlek hemm kif ġejt lura qbad ġlek u lbistu. Mandu ngħidx li bil-tenxin li kellna ta' din iż-żjara tal-Papa, il-laqa mal-Papa. Ħadd bidej il-Papa, mbagħad wara meta rajt ir-ritratt indunajt li dak ir-ritratt qasbis kien jiġi, dak il-ġlek qasbis kien jiġini. Minżilna Malta u kien hemm mobile ġo fih dal-ġlek idda ta' minnu, ħadd ma bidejt ta' minnu. U l-għada niftakar kien ġie Prim Ministru għax li kienet ċelebrazzjonijiet tal-50 sena konna stidinna l-Prim Ministru l-kap tal-Oppożizzjoni li ġie l-ġurnata ta' wara. U xi ħadd qal li isma' dak il-ġlek qas jiġik ta'. Qedlu ma jiġinix. Qedlu mela dak għalhekk sibt il-mobile ġo fih u ma nafx ta' minnu għax biddiltu meta xi ħadd. Bil-mobile b'kollox ħadd. Ekku. Mbagħad ċempilna number minnu u kellimni assis għallina naħdem fil-uffiċċju tal-Finanzi tal-Vatikan. U għalli dak ta' ħabib tiegħi fil-kasu batuli u battulu bil-ġlek kollox. Imma xaxar wara dan l-istess bniedem li ċempiltlu kien arrestat xillikja ċerti dokumenti tal-Papa li ma kellux ovvjament jillikja. Kif jiġu l-affarijiet. Tidħol fihom hekk l-affarijiet, però l-iktar ġurnata favorita tas-sena tiegħek għall-Praspar hija April Fool u għall-imel jekk tittamel ċajta trid tagħmilha Kmini fil-ħodu. Kmini fil-ħodu, ħalli kulħadd ikun għadu rieqed u ma jintebaħx. U inti hemm ċertu kappillan tal-siġiwi. Ija, dejjem nagħmlu xi ċajta tajba. Dejjem xi ċajta tajba fuq il-Facebook, jiġifieri u għadu ma tallimx. Le. Ovvjament jaf li ħaj nagħmlu xi ħaġa ma jkunx jaf x'inhi, nħallu ilu sorpriża. Sa naraw mela is-sena d-dieħla. 4 snin ilu, però inti skoprejt li kellek cancer. U meta rrakkontajt li kif skoprejt, xi kultant hekk ngħid l-affarijiet ikunu għalik għax inti għatli li kieku ma ksirt xi. Inti ksirt siqek. Ija. U? Mela, kien s-sena tal-Covid 2020 f'Marzu inħalqu l-bibien ta' kulħadd, ħafna restrizzjonijiet. Niftakar mortant ħbib tiegħi xrid nagħti xi ittra dan li mort għandhom u insejta dil-ittra, kont inżajt iż-żarbu biex nidħol fid-dar, għax ħafna kienu jinżgħu iż-żarbu biex ma jdaħħlux mikrobi. Insejt dil-ittra, mort għalija, ilbiss iż-żarbun ta' kaf u saqqajja feqqet. Fitt, jilu niżel it-taraċ ksirt siegħi. L-isptar, ovvjament ma żewx joperawni mill-ewwel għax saqqajja ntefħet ħafna u ħadu l-X-ray u xi ħatra dal-X-ray unduna li hemm xi marki. Fimt? Ġie l-onkologista, kombinazzjoni kien ħabib tiegħi, ġierani, ma kunx naf għalfejn. Sibtu sar jafu ġierani. Mbagħad qaluli li hemm xi ħaġa li rridu ninvestigaw, u bdew l-investigazzjonijiet, CT scans u PET scans u fl-aħħar il-PET scan ir-riżulta li vera u biopsies, ir-riżulta li vera kelli linfoma. U to be fair, il-professur għalli li it's curable,
imma rrid nagħmel sessions ta' kemoterapija. Bżajt, Father. Tibżaw. Għax tara ma tkunx taf bżajt l-iktar. ma tkunx taf kif ħad tispiċċa l-affari, ikun hemm dejjem riskju li tmut, mhux hekk, ġifieri naħseb qudiem il-mewt kulħadd jibża. Ma nistax ngħid li bżajt ukoll u bkejt ukoll. Però mbagħad tħalli fidejn il-mulej u fidej il-professur. Għax isu dak li kun jgħidu dak Father, jaf li sejjer għand il-mulej u hekk imma. Inti qabel minti Father, inti persuna. Ekku. Jien meta għaddejt minn din l-esperjenza aħna verament ġifieri jien bnina bħal ħadd ieħor, mhux għax assis jew għax sor jew għax papa. Aħna bnedmin bħal l-oħrajn. Il-papa wkoll għandu problemi ta' saħħa bħal kulħadd, aħna nies bħal kulħadd. Però tidħol mbagħad titħalli fidejn il-professur u jmexxiku. Taf daħ ma qatt naqra xejn u din għenitna ħafna għax ikun hemm min joqgħod ifittex u jimla moħħu u tisma' esperjenzi ta' nies li forsi għaddew u minn dik l-esperjenza u kellhom esperjenza ħażina. Allura ddeċidejt li ma naqra xejn, għafdajt idejja bajnija magħluqa lill-professur, nirringrazzjah minn hawnhekk u l-dak kollha li kienu miegħu u bdejna din l-avventura wkoll barra l-operazzjonijiet li kelli ta' saqajja din l-avventura tal-kemoterapija. Però kienet esperjenza li kabritni minn diversi lati. L-ewwel nett tirrealizza meta tieħu dak ix-xokk kemm aħna ħafna drabi nibbażaw il-ħajja tagħna fuq dak li hu materjali. U ħafna xogħol u ħafna ħidma u flus u kulħadd irid il-flus u nara minn fejn ħanġibu l-flus, imma fl-aħħar mill-aħħar ma ħadd tieħu xejn miegħek. Li ħadd tieħu miegħek kemm inti provajt tibni relazzjonijiet sbieħ mal-oħrajn u taqsam minn dak li għandek. Ħafna nies ishom qas jirrealizzaw għadi. Għaddejjin ġirja maġla u l-ħajja naħduha for granted u naħsbu li ma sammutu qatt, ma kultant tiġi faċċjat minn realtajiet bħal dawn li teżżiżlek ftit lilek innifsek u tfittex naqra x'inhuma l-prijoritajiet u tipprova tagħmel il-prijoritajiet. Jalla m'għandekx għalfejn tgħaddi minn dawn l-esperjenzi biex tinduna dawn l-affarijiet li qed tgħid inti. Ovvjament. It-tieni nett jien bħala qassis ovvjament niltaqa' ma' ħafna nies morda, anke fuq ix-xogħol tagħna ġieli kellna nies morda bil-kanser. Bħalissa tiġini f'moħħi persuna partikolari li anke konna morna naraw l-Ingilterra li mietet propju fil-ward il-hematoloġija fej kont hemm jien. U allura minn din l-esperjenza tħossok verament qrib il-marit u wieħed minnhom. Din qisu biex ngħidu within inverted commas ngħid dak kien is-sabiħ ta' din l-esperjenza li ħassejtni vera wieħed minnhom, wieħed daqshom. Fil-fatt l-ewwel weekend wara l-ewwel sessjoni tal-kemoterapija kont tlabt il-patri tal-isptar biex nagħmel qoddiesa fil-korritur u kienet interessanti għaliex ħabba l-COVID ma kienux qed jagħmlu qoddies, ma kienux qed iqarbnu l-morda, kien waħda qalt li minn Marzu biex nitqarben. Min jafx ferħa ħadd inti li tista' tagħmilhom qoddiesa. Emozjonanti ħafna. U t-tieni nett apprezzajt ħafna s-servizz tal-isptar. Il-nurses kienu vera u t-tobba ovvjament u dak kollha involuti jagħtu il-100% lill-pazjent, speċjalment ovvjament fil ward tal-hematoloġija. U kont narhom dawn in-nurses speċjalment ovvjament it-tobba jiġu kuljum ukoll, imma in-nurses mod speċjali kellhom dan is-sens
ta' mħabba lejn il-pazjent u mhux ġast ġew Jagħmlu xogħolhom. jagħmlu xogħolhom ma jkellmuk, jitku miegħek, jaraw x'għandek bżonn. Kont ngħidulhom il-fatt biss li qabel toħorġ tgħidu li għandek bżonn xi ħaġa, dak li jkun ittellgħu is-sema. Fil-vera sens tal-kelma vokazzjoni. Ekku. U allura nħeġġeġ ħafna li żgħażagħ li qed jaraw x'karriera jistgħu jagħmlu, in-nursing u l-mediċina tistgħu tagħmlu ħafna ġid. Father, ġej il-miliet fid-dar tal-Providenza. X'ikun hemm, x'tagħmlu? Il-miliet huwa żmien impenjattiv ħafna. L-ewwel nkun qed nippreparaw għall-maraton tal-ewwel tas-sena. B'dak kollu li jitlob. Ħafna marketing u ħafna intervisti li mmolaw bħalma qed nagħmlu llum. Imma mbagħad ovvjament għandna daw il-persuni li jgħixu magħna li tissapportihom biex il-miliet ikun esperjenza sabiħa għalihom. Residenti jibdew minn kmieni minn Novembru jagħmlu xi play partikolari, jinaqdu magħhom atturi lokali wkoll allura tkun attività inklusiva ħafna. Ħafna drabi jkunu xi play ta' xi siegħa jew siegħa u nofs. Li mbagħad ġieli għamilna din ir-rappreżentazzjoni anke fl-Istitut Kattoliku biex igawduha in-nies ukoll. Tkun miftuħa l-nies ukoll din l-attività, barra r-residenti infushom u l-ħaddiema tkun miftuħa għall-pubbliku wkoll. Mbagħad ovvjament ikollna xi naqra entertainment, parties, banet. U jiġu xi banet ukoll, qed tifhem ġifieri. Għadkom l-irkant ukoll. L-irkant li minada ħajkunu eżebiti il-Parlament u jibqgħu sal-miliet. Eżatt, u mbagħad ikunu eżebiti d-dar ta' Providenza fejn fl-ewwel tas-sena jkun hemm irkant online. belgraviaauctions.com. Ekku. U jkunu jistgħu ġifieri se jmorru jarawhom il-Parlament u mbagħad jagħmlu l-auction tagħhom. Nirringrazzjaw l-artisti illi joffruna dawn il-pitturi tagħhom b'xejn. Meta ovvjament jistgħu ibijowhom u jaqgħu xi ħaġa tajba tagħhom għax għandna xogħlijiet verament sbieħ ta' artisti rinomati wkoll. U ovvjament intkom miftuħin kull jum għad donazzjonijiet ta' min jista' jagħti ovvjament. F'Lulju li għadda l-Arċisqof għamlek vikarju episkopali għad-Djokanija. Kelli naqrajna x'ingerfixha kieku skur. Xi tfisser? Żitt iktar mal-lista tal-affarijiet li għandek x'tagħmel. Huwa ministeru importanti ħafna fil-Knisja. Naraw anke l-atti tal-Apostli biex il-Knisja tkun tista' taqdi lill-foqra. Kienet ħolqot il-Ministeru ta' Djakonat. Għażlu 7 djakni biex ikun jistgħu jagħtu dan is-servizz biex l-apostli jkunu jistgħu jiddedikaw il-ħin tagħhom għall-evanġelizzazzjoni, għall-predikazzjoni. U allura l-Knisja tul iż-żmien dejjem kellha l-qalba il-fqir, il-batut u jien se nkun qed inkun insomma issa qed jgħaddu x-xhur responsabbli mill-ħidma tal-Knisja f'dak li għandu x'jaqsam il-qasam soċjali. U l-Knisja għandha diversi entitajiet, dar tal-Anzjani Kasaleone u d-dar tal-Kleru li toffri residenza lill-saċerdoti li jkunu morda, jew anzjani. Anzjani ħafna minnhom ikunu, ma jista' jkun hemm saċerdoti morda li jkollhom bżonn ukoll ftit żmien hemmhekk. U mbagħad hemm il-Kummissjoni Migranti li tieħosib il-migranti f'dak kollha li jkollhom bżonn. U għandna wkoll il-Fondazzjoni Sebħ li tagħti residenza lil tfal u anke toħloq awareness dwar violenza domestika, ovvjament kontra violenza domestika, u anke tagħmel outreach man-nies biex toħloq iktar kuxjenza favur ċertu drittijiet li
għandu jkollhom in-nisa u anke kif niġġieldu kif diġà semmejt il-pjaga kbira tal-vjolenza domestika. Billi pereżempju jmorru fi ħwienet, pereżempju issa f'Diċembru għadhom kif għamlu din il-kampanja jmorru fi ħwienet u jtuhom sticker li jistgħu waħluhom il-ħanut biex jekk ġiet klijenta li għandha dil problema tal-ħanut jista' jgħidil isma' ċempel dan numru. Allura mod kif anke tal-ħanut jista' jgħin. Indirect. Ekku biex. Very, bil-Inglis ngħidu a subtle way of doing it. U ovvjament naħseb żdiedu xi 5 sigħat oħra mal-ġurnata tiegħek. Ekku. B'dan ix-xogħol kollu. Barra minn hekk hemm ukoll il-Caritas li jagħmlu ħafna xogħol ma' persuni li waqgħu fil-vizzju ta' droga, ma' gruppi ta' separati, nies li jiġu jitolbu l-għajnuna tagħhom għal raġunijiet differenti. Il-ħidma ta' djakonija fil-parroċċi ukoll li hija parti essenzjali mill-ħidma tiegħi li rridu nistapportjaw il-kappellani biex meta jiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet ta' tbatija jew ta' faqar ikun jistgħu jgħinu lil dawn in-nies. Għandek ħafna x'tagħmel. Il-fqir ma jistax jistenna jgħid il-Papa. Allura nippruvaw naraw kif nistgħu nagħmlu biex ngħinu lil dawn il-persuni. Qegħdin jgħidu li biex nagħlaq, imma jiena ma nisax nagħlaq qabel ma nsemmi your latest. Il-latest tiegħek ħajkollok toħroġ il-mobile. Għax issa il-fader qed apparti li tħobb il-fotografija u ċ-ċajt u ktibt il-ktib taċ-ċajt, mhux ktib taċ-ċajt, il-ktib li fih iċ-ċajt tajjeb. Inti issa qed tikteb il-poeżiji. Vera, di xi ħaġa li bdejt qisu xi xahar u nofs ilu. Qatt ma kont ktib poeżija. U kien hemm poeżija ċajta fuq il-Facebook u żidt paragrafu ieħor biex nibata botta lil xi ħadd. U għedtilla kemm qabbilta tajjeb. U bad bdejt nikteb il-poeżiji. Ma pereżempju ktibt waħda fil-birthday fuqi, ktibt waħda fuq il-birthday ta' xi ħadd ta' xalqet 50 sena. U dal-aħħar ktibt waħda fuq ix-xita li kienet skarsa. U dal-aħħar ġew l-scouts, għax jiġu ġili l-scouts jikkampjaw fil-ġnien tad-dar tal-Providenza u kien hemm 4 sriedaq u sfrattawhom u ġew taħt it-tieqa tiegħi fl-4 ta' filgħodu. Is-sriedaq. U ktib din il-poeżija. Għax għajmuk. Naqra? Le mela. Is-serduq. Ħarab is-serduq tal-kina u fl-4 ta' filgħodu qabel qomt ngħid il-matutina qajjimni għax għadin għodu. U baqaj iset loħ ix-xemx ja żveljarin, jaħassra kien għadu l-ħin għall-żenin u li qajjimni ġbin. F'San Pietru ftakart imma dak il-ħin ma dabtx u dlonk friċi farfart għax jaħti miskin. Fakkarni serduq li tfakkar sbieħ il-jum biex kull jum kif inqum infaħħar lill-Alla għax midjum. Tajba? Jina kolla smajtom iġifiri, ma di liktar kolla ħelwin, kolla zbie. Pero, għamlu ktib iġifiri jissa? U issa naraw. Daw, ma tamilomx per tgħid il-lejla nakteb waħda. Muxek. Tiġikna aspirazzjoni. Ġiri fis-sieta fil-ħodu, jew kmini fil-ħodu, tiġik ideja, tgħid tamilhom. Naraw. Grazzi Fader, grazzi tal-li ġejt, jiena ftakart, irridu nirringrazzjaw l-volontira u l-ħaddiema kollha tajjeb tad-dar tal-Providenza, għax għatlek jekk tinsa inti ħaniftakar jien. Ġej il-miliet forsi bħala soċjetà nitalmu iktar nirrispettaw lin-nies b'diżabilità. Ovvjament niftħu naqra jdejna u nagħtu id-donazzjonijiet kemm nistgħu. U xinajdlek, grazzi tal-li ġej fil-ġurnata off tijak, għax naf l-ġurnata off tijak, u mela jina għalik għandi fwiħa, The Icon, ba' Antonio Banderas, grazzi l-Tajbix Perfumery, u għandi Presepio, hello, minant il-Valletta Glass. Gustu, so? Proset. Oh, hello. Grazzi ħafna Fader, grazzi. U qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Herba Ellison, il-Gabi Vella għall-makeup, il-Morgan għall-ħwejjeġ u l-Luxonas Asset.
Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Renault Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Valletta Glass, KFC, Majoka Spas,